Il-fdalijiet ta' San Franġisk ta' Assisi tellhom il-kripta tal-Bażilika f'Assisi biex għall-ewwel darba jinsabu esposti għall-pubbliku quddiem l-altar prinċipali tal-Knisja ta' isfel tal-Bażilika f'Assisi. Ir-relikwarju bil-fdalijiet mortali tal-Qaddis ser jibqgħu esposti għall-pubbliku sa 22 ta' Marzu. Aktar minn 400,000 persuna bbukjaw biex f'dan ix-xahar għandhom assigurat ċans li għal-ftit tal-ħin jitolbu quddiem il-fdalijiet ta' San Franġisk. Iż-żmien jidher li għamel tiegħu sew fuq l-għadam tal-Qaddis, possibilment anke minħabba diversi eżumazzjonijiet li saru tul is-sekli. Sa mill-1820 il-fdalijiet ta' San Franġisk inżammu f'sarkofagu tal-bronz fil-kripta tal-Bażilika ta' isfel f'Assisi. San Franġisk huwa ta' ispirazzjoni għal ħafna, speċjalment fil-ħidma mal-foqra u favur il-paċi. L-Ordni Franġiskani jittama li l-espożizzjoni tar-relikwarju jirrendi f'esperjenza ta' tiġdid spiritwali u tfakkira tal-valuri li promuova u l-kliem li ipprietka San Franġisk. Fis-sena li tfakkar it-800 anniversarju mill-mewt ta' San Franġisk, il-Papa Lewn 14 ser iżur Assisi fis-6 ta' Awwissu.